Il-Partit Nazzjonalista kiseb maġġoranza f'Għawdex għax il-politika tal-Partit Nazzjonalista offrit tama u ħidma għalik għal-poplu Malti u Għawċi kollu. B'din l-istess maġġoranza bdiet ukoll it-triq lejn maġġoranza ġdida nazzjonalista. Ekstqar il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone matul attività li tellet fejn silem Għawdex, fejn semma l-fatt kif wara l-elezzjonijiet li għaddejna minnhom bqajna naraw gvern arroganti berba il-mijiet ta' miljuni fi proġetti dubjużi. B'referenza ċara l-tender b'valur ta' 600 miljun euro mmexxi minn Mirjam Dalli li ġie kundannat mill-Qorti tal-Appell. Il-proġett tal-inċeneratur li kellu jiġi annullat. Elix Perici Kalaxxone tenna li l-maġġoranza ġdida tal-Partit Nazzjonalista se tkun mibnija fuq in-nies u se tara li l-affarijiet isiru b'mod serju u trasparenti u mhux b'mod korrott. Perici Kalaxxone tenna wkoll kif l-aġir ħażin tal-Gvern wassal biex Malta titpoġġa taħt Excessive Deficit Procedure. Filwaqt li qal il-Gvern għandu jaqta l-infiq li sejjer lejn il-korruzzjoni u l-flus il-kbar li qed iħallas lil ħbieb tal-ħbieb li waslu biex jibda dan il-proċess li se jsarraf f'detriment għal-poplu. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' dedikat biex joħloq ekonomija reali li taħdem għal kulħadd. Fil-waqt li jiraw hemm żvilupp sostenibbli li jibbilanċjat tkabbir ekonomiku mal-ambjent, pjan li jinkludi riformi komprensivi fis-setturi tas-saħħa, l-edukazzjoni u l-enerġija sabiex jiżgura li kull ċittadini kollu aċċess għal servizzi u opportunitajiet ta' kwalità għolja. Dan apparti li se tingħata importanza sabiex tissaħħaħ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna fix-xena globali, billi Malta tkun xempju ta' governanza tajba u innovazzjoni. Dan apparti soluzzjonijiet għal Malta aħjar permezz ta' diversità ta' ideat u perspettivi biex jiġu indirizzati l-sfidi li jeżistu.